Il-kulleġġ tal-MCAS titrasforma ruħu f'ħab ta' attività xjentifika għal madwar 350 student. Bniet u subin minn skejjel sekondarji għandhom bejn 12 u 14 sena. L-avveniment huwa Girls in STEM. Illum ġibtilhom eżempju meta konna żgħar konna nilagħbu bil-Lego u bil-bricks, kienet diġà xi ħaġa ta' biex issolvi problema. Workshops speċjalizzati u interattivi tmexxew minn nisa letturi, nisa xjentisti u inġiniera mill-industrija li taw eżempji fil-prattika u dimostrazzjonijiet dwar kif is-suġġetti tal-STEM, xjenza, teknoloġija, l-inġinerija u matematika jingħataw il-ħajja permezz ta' applikazzjonijiet konkreti. Ħafna letturi li huma nisa li nidħlu f'aspetti differenti, pereżempju fuq drones, pereżempju għandna oħrajn fil-robotika, għandna oħrajn fil-sustainable environment, affarijiet. Ġifieri spread ħafna bħala applikazzjoni fejn jidħlu n-nisa, imma bħala studenti aħna dik li nixtiequ b'dawn l-okkażjonijiet li jkomplu jistudjaw f'dak l-ambjent biex ovvjament l-interess tagħhom ix-xogħol huwa sabiħ li inti tagħmel xi ħaġa li jogħġbok, li hija xi ħaġa l-qalbek. Eliza Marju Chelsea huma żewġ studenti l-uniċi tnejn fi klassi ta' ġuventur li qegħdin isegwu kors tal-elettronika. Qed nistudja Advanced Diploma Industrial Electronics, din l-ewwel sena tiegħi. You can do anything you put your mind to, in my opinion. If you feel that your passion is electronics or your passion is engineering or coding. Tkellimna wkoll ma' wħud mill-istudenti li kienu qegħdin josservaw jissegwu l-workshops b'attenzjoni li ma bħala. Titħajru tażlu x'jien? Iva, Għaliex? għax huwa attività sabiħ u tista' titgħallem ħafna bih u hekk sabiħ. Meta nikber insir xi ħaġa hekk li jinteressawni. Ħajruni għax u sabiħ u jiena mhux boring, ġifieri tieħu gost. Kieku jiena nagħmel dal-kors inkompli nistudja biex eżempju bħal dawk qed jagħmlu dak ix-xogħol li jippruvaw jagħmlu dik. Kieku jiena nkompli nipprova biex nagħmel tnejn eżempju minnhom. Kieku jiena jħajruni għax ix-xjenza hija vera sabiħa u l-proġetti li kieku jien jinteressawni ħafna. Mhux iskoprejtu. Li jekk qed tinsa biċċa żgħira immens, jista' l-proġett tiegħek imur kollu ħażin. L-avveniment Girls in STEM ikkumplementa sensiela ta' attivitajiet imtella apposta fl-okkażjoni tal-Jum Internazzjonali dedikat lil mara.